I gotta find my way back to summer paradise. Sean Paul Simple Plan. Illum se nlaqgħukom ma' bosta Għawdxin, kantanti, modelli, footballers u magħhom ser nitkellmu dwar dak li jaghmilhom Kburin li huma Għawdxin. Ħanaraw x'qalulna. Din il-gżira ċkejkna li kważi bil-kemm tidher fuq il-mappa. Ġo fija ssib ħafna affarijiet. Biss insemmi kultura, tradizzjonijiet, dialett, bajjiet mill-isbaħ, ambjent mill-isbaħ, pajsaġġ veduti. Ġifieri fiex intoqgħod taħseb hekk, tgħid qiegħed kollox ippakkjat f'din naqra ta' gżira. Morena li illum hija kantanta stabbilita fix-xena mużikali lokali titkellem dwar Għawdex b'ċertu passjoni. Evidenti id-bissima fuq wiċċha e kif tibda titkellem dwar il-benefiċċji taċ-ċokon tal-gżira Għawdxija. Issa bih qiegħda hawnhekk li inti forsi taf bħali. Bħalissa għandek ftit immur nara mużew. 5 minuti oħra għandek ftit immur nom u 5 minuti oħra qiegħda fuq bajja, ġifieri. Naħseb dik hija xi ħaġa li tagħmilna differenti minn pajjiżi oħra. Għawdex tajt Morena għandu karatteristiċi uniċi li jagħmlu lill-gżira verament waħda speċjali. Xi ħaġa oħra li jiena nara sabiħ mhux sabiħa biss, naħseb hija dik xi ħaġa li timmarekana bħala Għawdxin. Hija xi ħaġa fl-arja. Hija ċerta tranquillità, ċerta sempliċità aktar forsi milli tranquillità, serenità li tiġi Għawdex biex tesperjenza. Immorru x-xara u niltaqgħu ma' Maghhom, sit ta' stabbiliment f'din il-lokalità. Lokalità li fiha nsibu it-tempji tal-ġgantija li ma' tempji kienu rikonoxxuti mill-UNESCO bħala sit ta' importanza kulturali kbira. Dan l-istess wirt storiku huwa dak li jagħmel lil Maghhom Kburin li huwa Għawdxi. Bħala xara Kburi għaw il-ġigantija, għaw il-mitħna, ramla. Baqa dawk, per esempio, bħala ikel baqa dawk il-tradizzjonijiet, iżjed mill-li Malta naħseb. Bħal xiex qed nsemmu. Eżempju r-ravjul, eżempju l-fenek moqli, l-ħaruf, il-forn, il-braġjoli, eżempju xara għandna l-famużi għal-qastratat. Mix-xara immorru ir-Rabat u niltaqgħu issa ma' Lauren li Pavija, wiċċ familjari ma' telespettaturi Maltin, magħruf l-iktar fil-qasam tal-moda, kif ukoll fi programm televiżiv lokali. L-aktar ħaġa li toġobni jisu minn Għawdex u tagħmilni hekk Kburi li Għawdex ġej minn pajjiż jiena li huwa għadu kan, iżomm ċertu serenità. Lauren flimkien ma' oħtu Katrina, wiċċ familjari ieħor fil-qasam tal-moda, kienu l-protagonisti ta' film qasir maħdum speċifikament dwar Għawdex bl-isem ta' This is Ghawdxin. Postijiet huma Majsa l-Forn, ir-Ramla, hemmhekk iva hemmhekk l-aktar posti li tnejn Stravera qiegħed home. U l-iktarment ju unwise. Niltaqgħu ma' Għawdxi ieħor popolari minħabba x-xogħol li jagħmel l-iskultur Kawki, artista Għawdxi li ilu jiskolpixxi statwi għal żmien twil u li qed irawhem ukoll il-libnu Adonaj biex jimxi fil-passi tiegħu. Ħafna affarijiet, però l-iktar fuq il-professjoni tiegħi. Għax intara il-barranin ġejjin qawwa biex għal-gżira ta' Għawdex u nagħmlek ix-xogħol għax ikun naraw xi ħaġa minn tiegħi jogħġobhom l-istil, qed tifhem allura jurnawlek ix-xogħol u jisiġrulek bħalma jkunu raw hekk. Jiġu bħala turisti, imbagħad naraw jiġifieri xi statwa jew xi oġġett jew xi ornament minn tiegħi jgħidu l-kara bħal dik, divota bħal dik u ħelwa bħal dik. L-istatwi ta' Kawki saħansitra jinsabu f'Londra u l-Awstralja qalb il-komunitajiet Maltin u Għawdxin. Sitwazzjoni anki għalija, il-fatt jum qed nagħmlu nur l-Għawdex, jum qed nagħmlu nur ieħor il-Malta wkoll sentenzija. Tkellimna wkoll ma' sportiv Għawdxi Steve Sultana minn Nadur, il-goalkeeper tat-tim nazzjonali Malti ta' taħt il-21 sena. Bħal Morena isemmi tranquillità illi toffri l-gżira Għawdxija. Jien meta mmur lura Għawdex iħossni nirrilassa, mmurna għall-familja jisek tagħmel ħajja ta' kuljum il-maġna. Bħal Lauren Steve jgħix Malta, għalhekk meta jmur Għawdex imur biex jaqtam il-ħajja maġla ta' Malta.
Immur Għawdex fil-familja biex iqatta' ħin magħhom, immur ixlendi nikol u nirrilassaw nġib lura l-memorji li ma tantx ingawdihom tal-familja. Ma nistax ma ntemx dan is-servizz f'dan l-aħħar jum tal-iskeda ta' Breakfast News b'xi ħaġa li qalt li Morena waqt l-intervista. Fl-aħħar mill-aħħar, ifimni, Għawdex huwa d-dar tiegħi. U kif jgħidu, id-dur fejn id-dur, there's no place like home. Quick time, girl. Oh! Because me sit down in the tour bus and breeze, thinking about the sunshine and the trees, summertime and the beach so fine, and you know so that the all my main squeeze. Baby girl, you really got what me need.